Darba fil-ġimgħa għandek telefonata ta' 10 minuti. Sewa. Tista' tqassama kif trid, ġifieri tista' ċempeċat 5 minuti bħalma kont nagħmel jien. Okay. Il-mami kont inċempilla dejjem. Ġifieri dik il-5 minutes dejjem mal-mami. Fuq xiex kontu titkellmu? Xej, kif jinsejjer, fimt, kif insejra barra, kemm xi affarijiet għax ma nkunx nafsi jiġri barra, fimt. Mbagħad isu t-tieni telefonata kelli. Il-mami x'tagħmel? Il-mami tiegħek x'tagħmel? Il-mami issa għamlet retired, il-mami għamlet ħafna, ħadet sibna ħafna l-mami jum. Allura issa, she's there u għada tuħsibi, għada tuħsibi, amazing. Da 75, but she's amazing. Amazing. Jinna fanka li tidħol id-dar, nħoss, ek, dem, it's a nice thing, nidħu dem, da sajjar, per eżempju, ta' għamel. Anka fi żmien il-Christmas, għalla volja għanda s-sidġu taħħa, ħabba mustaxqot ħafna bil-wif, għaw tamil pudini għal kulħadd u tamil minn spajs tamil, ek. Taqqat il-familja. Taqqat il-familja. U konti ċempilla u kont tajdela ismajjena sejjer tajjeb, għaddejjin, toċ tinkwieta probabli, daw l-affarijiet. Umbat il-5 minuti l-oħra? Umbat kelli kont qassama. Darba għan l-akbar ħbati għaj, ġimma minnom, u darba l-ġimma wara maħija. Inta kont used to split it like that. Kont sibta t-vera tajba, fimt, dik il-ħagġa nista nisplittija, hija importanti kont nkellem għaj. L-akbar ħbati għaj, kienet ħajtu kolla, fimt. Fuq xiex kontu titkellmu għa? Istess ħaġa ta' affarijiet kif insejjer jiena, nsaqsija kif insejraj, kif sejra fil-ħanut, titfal u hekk. In general things. Mela, tlaqna?